L-għada li tħabbru miżuri ġodda marbuta mal-ivvjaġġar Sigur, diversi unjins u assoċjazzjonijiet kellhom reazzjonijiet pożittivi. Il-General Workers Union qalet li issa li l-attività ekonomika bdiet tirkupra bil-mod huwa importanti li nipproteġu dak li ksibna flimkien. L-istess union laqgħet il-miżura li kull min jiġi f'pajjiżna irid bil-fors ikollu ċertifikat tat-tilqim rikonoxxut u qalet li issa li s-settur turistiku beda jiftaħ jeħtieġ nipproteġu s-saħħa ta' kull ħaddiem u l-impjiegi kemm dawk diretti kif ukoll indiretti. Il-Union għall-infermiera u l-qwiebel ukoll laqgħet il-miżuri mħabbra u fakret kif it-tilqim huwa l-aktar għodda importanti kontra t-tixrid tal-virus, filwaqt li ċ-ċertifikazzjoni tal-vaċċin hija affidabbli aktar minn kwalunkwe test kontra l-COVID-19. L-MUMN deskriviet dak imħabbar bħala pass fid-direzzjoni tajba kemm għall-frontliners u anki għall-ekonomija. Iddeskriviet deċiżjoni li anke nies mhux imlaqma li jgħixu Malta ma jistgħux isifru mingħajr permess speċjali mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika bħala pass kuraġġuż. Min mhux vaċċinat u jingħata l-permess li jsifer irid jagħmel kwarantina kif jiġi lura Malta. L-MUMN qalet li din il-miżura hija aħbar tajba għal frontliners, il-pazjenti fl-isptarijiet u djar tal-anzjani għaliex l-ebda ħaddiem mhux vaċċinat li jkun ġie minn barra ma jista' jferrex il-virus lil kollegi tiegħu jew nies vulnerabbli. L-Assoċjazzjoni għall-Istabbilimenti tal-Catering ukoll laqgħet il-miżuri mħabbra mill-awtoritajiet tas-saħħa Maltin u ħeġġet lill-membri tagħha li għadhom ma tlaqmux biex jieħdu l-vaċċin. Lejs innutat kif is-sajf li għadda, l-istabbilimenti reġgħu ħadu l-ħajja wara li ġiet introdotta l-ewwel skema tal-vouchers tal-Gvern fi żmien meta d-dinja kienet għadha qed tittama li jinħoloq vaċċin kontra l-virus. B'differenza dan is-sajf minn barra skema oħra ta' vouchers li tfisser injezzjoni qawwija fl-ekonomija hemm ukoll il-vaċċin. Fil-fatt, l-Assoċjazzjoni qalet li grazzi għal sistema tas saħħa effiċjenti u organizzata f'pajjiżna, Malta għandha l-ogħla rata ta' tilqim fl-Unjoni Ewropea bi 80% tal-popolazzjoni adulta issa hija mlaqma kompletament. Għaldaqstant appellat biex kull min għadu ma ħax il-vaċċin jagħmel dan u jżomm f'moħħu l-komunità tan-negozju u ċ-ċittadini kollha b'mod ġenerali.